ġilduru. U mux dejjem hekk kienet il-Knisja? Mux dejjem hekk kienet. U kontu tajdu affarijiet koroħ u kol pala Knisja. U konna mux nejdu biss anke nagħmlu affarijiet koroħ. Jiġifieri. U jiddispjaċik ta' dan? Jiena mhux jiddispjaċini biss nitlob maħfra lill-komunità gay ta' kull darba. Ta' kull darba. Lill-mod kif ġibna ruħna u l-lingwaġġ li użajna weġġa u l-ħajja tagħhom għamilha iżjed diffiċli minn li setgħet kienet. Okay. Mela.